Hawnien mulej. ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Min jaf kemm smajnieh dal-kliem. U miegħu kliem bħal vokazzjoni. Sejħa U forsi ġieli tlabna jew almenu ħeġġewna. Mhux biss għax il-ħsad kbir u l-ħaddiema ftit, imma biex liva tagħna Tkun iva ta' veru. Integra. li taf tħobb. Nisħajjen l-smajt bil-ġublew. u li dis-sena qed niċċelebraw il-ġublew tat-tama. Fost lista sħiħa ta' ċelebrazzjonijiet lokali, Is-sib ta' xreta Mejju. Se nkunu qed niċċelebraw il-ġublew tal-vokazzjonijiet. bi gratitudni għal dak li Alla għamel Qed jagħmel U se jagħmel bl-iva tagħna. u b'talba biex nibqgħu niskopru Unġeddu l-iva tagħna. Tama waħda. fil-mulej Ġesu. ninsabu fejn ninsabu. Sejrin fejn sejrin, Aħna minn aħna. Jew sempliċement għadek qed tfittex. Inaqdu magħna. Is-Sibt 10 ta' Mejju Is-seminarju Fis-6:30 ta' filgħaxija. narawk nittamaw li iva. L-isem tal-Missieru tal-Ibenu tal-Ispiritu Santu, Amen. il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Natu merħba għal daw kollha li qegħdin kollegati magħna permezz tal-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali fosthom anki l-morta. Nofru dil-quddisa għalihom u anki għarruħ il-Papa Franġisku biex il-mulej fittex daħlu miegħu fl-ena ta' dejjem. Biex niċċelebraw tajjeb din l-Ewkaristija tolbu maħfil Alla ta' kemm il-darba ħna nqasnieh. Nistqarla l-għali jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem bl-emin u bil-ħallejt mirijieti tiegħi bl-akbar tiegħi għalhekk nitlob l-imqazza Marija Dejjem Verġni l-Anġlu qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna jien Alla jista' kollox jaffrinna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Glorja l-Alla fl-oli ta' smewiet u paċi fl-art il-bedmita da tajba. Infaħruk, berkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla sultan tas-sema, Alla missieri tista' kollox. Mulej ibn waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf tal-Alla bejn il-missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja għat-talb tagħna. Int li qed fuq l-lemin tal-missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek Lord Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla, inti ġbart fl-imkien nies minn kull ġens u l-koll qalb waħda faħru l-isem tiegħek. Għamel li dawk kollha li ħadu twelid ġdid bl-ilma tal-Magħmudija jintrabtu b'ħaġa waħda bejniethom fl-istess tqarrija tal-fidi u fl-istess imġiba ta' ħajja qaddisa. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, miegħek jgħixu jisaltam flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, waqt li r-raġel il-matub kien mqabbad ma' Pietru u Ġwanni, in-nies
mistaġba l-aħħar ġrew il-koll flimkien lejhom ħdejn il-portiku li jgħidulu ta' Salamun. Pietru kif rom qalilhom: Nies ta' Iżrael, x'intom tistaġbu b'dan? Jew x'intom tħarsu lejna, isna konna aħna li bħilitna jew bit-tiba tagħna għamilna li dan ir-raġel jimxi. Alla ta' Abram, Alla ta' Iżak u Alla ta' Ġakob, Alla ta' missirijietna glorifika lil qaddej tiegħu Ġesu li intom ittradejtuh u ċħadtuh quddiem Pilatu għalkemm dan kien qataħħa li jitilqu. Intom ċħadtu l-qaddisu l-ġust, tlabtu l-ħelsien ta' wieħed qattil u qtiltu lill-awtur tal-ħajja. Imma Alla qajmu mill-imwiet u ta' dan aħna xhieda. Kien bl-isem ta' Ġesu u permezz tal-fidi f'dan l-isem li dan ir-raġel li intom tafuh u qegħdin tarawh ħasaħtu. Hija l-fidi fih li tagħtu saħħtu għal kollox qudiemkom ilkoll. Issa ħuti jiena naf li kemm intom u kemm il-kapijiet tagħkom għamiltu dan għaliex ma kontux tafu. Imma bekk Alla temm dak li hu kien ħabbar sa minn qabel b'fom il-profeti, jiġifieri li l-Messija tiegħu kellu jbati. Indmu mela u erġgħu lura minn dnubidkom biex jinħafrulkom. Hekk jiġu żminijiet ta' mistrieħ mingħand il-mulej u jibatilkom il-Messija li jażlilkom li hu Ġesu li għalissa għandu jibqa' fis-sema sa ma jseħħ id-ġdid kollu li fl-imoddi semma Alla b'fom il-profeti qaddisa tiegħu. Mosè wkoll qal: Il-mulej Alla tagħna jqajmilkom profeta bħali minn fost ħudkom, lilu jisimgħu f'kull ma jgħidilkom. U jiġri li kull min ma jismax minn dan il-profeta jinqered minn qalb il-poplu. U l-profeti kollha ibda minn Samwel u dawk li ġew warajh il-koll tkellmu u ħabbru dawn il-jiem. Intom ulit il-profeti u werrieta tal-patt li Alla għamel ma' missirijietkom meta qal lill-Abram: F'nislek jitbir kull ġnus kollha tal-art. Kien għalikom l-ewwel li Alla qajjem il-qaddej tiegħu u batu jberikom billi kull wieħed minnkom jerġa' lura minn ħżunitu. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Mulej Sid tagħna kemm hu kbir ismek fl-art kollha flimkien. Mulej Sid tagħna kemm hu kbir ismek fl-art kollha. Mulej Sid tagħna kemm hu kbir ismek fl-art kollha. X'inhu l-bniedem biex tiftakar fih, bin il-bniedem biex taħseb fih? Flimkien, mulej Sid tagħna kemm hu kbir ismek fl-art kollha. Ftit inqas mill-Alla tagħmiltu, bis-sebħ u l-ġmiel żejjintu, qedtu fuq l-emejjel kollha ta' jdejk, kollox taħt riġlejh qedlu flimkien. Mulej Sid tagħna kemm hu kbir ismek fl-art kollha. In-naċ u l-baqar kollha, sal-bejjem tax-xari, l-safar tal-ajru u l-ħut tal-baħar, dak kollu li jterraq fil-baħar flimkien. Mulej Sid tagħna kemm hu kbir ismek fl-art kollha. Dan hu l-jum li jagħmel il-mulej, ħanifirħu u nitennew fih. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien id-dixxipli ta' Emmaus kienu qegħdin itarfu x'kien ġralhom fit-triq u kif kienu għarfu lil Ġesu fil-qsim tal-ħobs. Kif kienu għadhom jitkellmu, Ġesu nnifsu waqaf nofshom u qalilhom: Islim għalikom. Huma twerru bil-biża' għax ħasbu li qegħdin jaraw xi fantasma iżda hu qalilhom: Għaliex tħawwadtu? Għaliex dan it-tħassib kollu f'qalbkom? Araw, idejja u riġlejja jiena hu, missuni u ifhmuha l-Ispirtu m'għandux laħam u għadam bħalma qegħdin taraw li għandi jien. U għaw jgħidilhom dan u rihom idejh u riġlejh.
Iżda billi huma fil-ferħ tagħhom kienu għadhom ma jridux jemmnu u baqgħu mistaġba qalilhom għandkom xi ħaġa tal-ikel hawn? Huma resqulu qudiemu biċċa ħuta mixwija u ħada u kiela qudiemhom. Imbagħad qalilhom: Meta kont għadni magħkom, għedtilkom dawn il-kelmiet. Jeħtieġ li jseħħ kull ma nkiteb fuqi fil-liġi ta' Mosè, fil-profeti u fis-Salmi. Imbagħad fetħilhom moħħhom biex jifhmu l-Iskrittura u qalilhom hekk kien miktub li l-Messija jibgħati u fit-tielet jum iqum mill-imwiet u li l-indiema għal maghfira tad-dnubiet tixxandar f'ismu lill-ġnus kollha ibda minn Ġerusalemm. Intom xut ta' dan. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Dal-Vanġelu għandna din l-esperjenza tal-dera ta' Ġesu lill-Apostli waqt li d-disċipli temmaw x'kienu qed jirrakkuntawlhom dak li għaddew minnhom. Ġesu iltaqa' mill-ġdid der lill-Apostli kollha u urihom min hu. Kienu għadhom taħt ix-xokk, kienu għadhom imħawda bl-esperjenza li kienu għadhom kemm ġarbu, it-telfa tal-imgħallem tagħhom u dak kollu li kien qalilhom kienu għadhom ma fehmux. U allura bil-paċenzja kollha Ġesu beda jfehmu. U din hija l-esperjenza li intu jien aħna ngħaddu minnha kultant. Qisu nitlu f'ċertu dubju, f'ċertu diffikultà. U dak li jista' jkun li nkunu aħna jista' jkun li ninġarru mill-kurrent u jiena nkun nisrani u nemmen għaliex hekk għalmuni, jew inkella nista' nkun nisrani u nemmen nitkaxkar mal-oħrajn. Ma jista' jkun ukoll u hemm dawk li huma ħafna illi jemnu għaliex jarfu li din hija l-verità. U qalbhom miftuħa biex jilqgħu is-sejħat dak li l-mulej jurihom permezz tal-kelma tiegħu. U dawk huma mumenti illi l-mulej kellimna kontinwament fil-ħajja tagħna, kemm permezz tal-kelma talla, kemm permezz ta' mumenti jew ġrajiet li aħna niltaqgħu magħhom fil-ħajja tagħna ta' kuljum, illi kultant iċaqalquna u jreduna. Imma narfu l-esperjenza talla miexja magħna. U aħna rridu nitħarġu, rridu nħallu l-mulej kellimna jekk l-istess bħal l-apostli kif għamlu. Ħallew il-mulej jallimhom, il-mulej ħeġġiġhom. U ma rridux nieqfu hemm. X'għamel? Ġesu fl-aħħar qallhom intom xut ta' dan. Il-Messija kellu jbati u fit-tielet jum iqum mill-imwiet u l-indiema tal-maghfira tad-dnubiet tixxandar f'ismu l-ġnus kollha ibda minn Ġerusalemm. U dak li qal lill-Apostli għamluh smajna fl-ewwel qari x'kuraġġ kbir kellu San Pietru. Mar dirett għallhom ċaru tont, intom tiltu, xela lill-Lut, wassilhom il-kelma u ħeġġiġhom biex jarfu il-maghfira tad-dnubiet. U intu jien hekk, din hija l-istedina li għamlilna il-mulej tas-sew. Però aħna rridu nkunu miftuħa illi nisimgħu il-kelma tiegħu, illi dik il-fidi illi tagħna dak id-don sabiħ li tagħna tal-fidi
aħna nieħdu ħsiebu, inħallu l-mulej jallimna, inħallu l-mulej kabbarna fija. Dik hija l-esperjenza illi mbagħad ħatgħaddi. Tgħaddi fil-qalb tagħna u tgħaddi fl-emejjel tagħna, fil-kliem tagħna. Walhekk illum nitolbu ħafna l-mulej biex jagħtina dejjem il-kuraġġ u l-għajnuna biex kemm fil-familji tagħna, kemm ma' dawk li aħna naħdmu magħhom, kemm ma' dawk li aħna l-mulej laqgħana magħhom, aħna jkollna dejjem il-kuraġġ u l-għajnuna biex inwasslu il-kelma tiegħu. Kelma ta' ferħ, kelma ta' tama, kelma ta' paċi, kelma ta' mħabba. U kelma ta' karità. L-istess bħalma il-mibki Papa Franġisku li għadu kemm ħallina dan il-wirt sabiħ. Ejjew naqsmu din il-ħeġġa tiegħu, din is-sempliċità, din bissima, din l-attenzjoni għal bniedem illi tagħti każ u twassal dan il-messaġġ ta' ferħ u ta' tama fost in-nies. Jew nħallu l-mulej iva, jużana, iva, jinqeda bina biex iwassal dan il-messaġġ ta' ferħ lil kull bniedem li hu jlaqqana miegħu. U nitolbuh ħalli hu jkun tassew dak li jimlina qalbna u jferraħna. Ħuti Jeżis, bil-qawmien ta' Kristu mill-imwiet, aħna sirna poplu ta' mifdijin. Fi qlubna għandna l-Ispirtu li jitlob magħna u fina. Faqda mal-Ispirtu ta' Kristu xost narfaw quddiem Alla missirna it-talbit tagħna fil-waqt li ntennu. Mulej għatina l-ħajja bl-Ispirtu qaddis tiegħek. Mulej għatina l-ħajja bl-Ispirtu qaddis tiegħek. Għal-katekisti biex jgħinu l-ħutom insara jikbru fil-fidi li rċevew fil-mamudija billi ħarġuhom fil-qari tal-kelma tiegħek nitolbu. Mulej għatina l-ħajja bl-Ispirtu qaddis tiegħek. Għal dawk il-persuni li huma maħkumin minn dubji dwar il-fidi biex Kristu jiftħilhom l-għajnejn spiritwali tagħhom bil-kelma tiegħu nitolbu. Mulej għatina l-ħajja bl-Ispirtu qaddis tiegħek. Għal persuni b'disabilità biex iħarsu lejn il-ħajja b'kuraġġ u ottimizmu u jsibu solidarjetà mill-komunità tal-familjari u l-ħbieb nitolbu. Mulej għatina l-ħajja bl-Ispirtu qaddis tiegħek. Għalina biex ngħixu d-don tal-paċi ta' Kristu xost billi ngħixu fil-paċi ma' xulxin nitolbu. Mulej għatina l-ħajja bl-Ispirtu qaddis tiegħek. Nitolbu wkoll għall-Aziz Papa Franġisku biex il-mulej jiddaħħlu miegħu fl-era ta' dejjem nitolbu. Mulej għatina l-ħajja bl-Ispirtu qaddis tiegħek. Fl-aħħar nett nitolbu wkoll għal dawk kollha li talbuna biex nitolbu għalihom biex il-mulej għatihom dak kollu għandhom bżonn bħalissa u għall-morda tagħna biex isibu min jgħinhom u jqaf magħhom nitolbu. Mulej għatina l-ħajja bl-Ispirtu qaddis tiegħek. Infaħruk Missier Qaddis għax bir-rebħa tibnek Ġesu fuq il-mewt indawwaltna bl-erf qaddis tiegħek. Iftħinna moħħna biex nifhmu l-kelma ta' ibnek Ġesu u nsiru ġbija tal-maħfra tiegħu u xida tieħħa li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missir li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' bislim mulej dawn l-offerti li qed nagħmlulek biex inroddulek ħajr talli tajt u li ġodda l-Knisja tiegħek u biex tħaffef tibatilna l-għajnuna tiegħek mis-sema. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nisqaru glorja tiegħek iżda f'ferħ akbar inxandruha f'dan il-jum li fih ġie sagrifikat Kristu l-ħaruf tal-għajt tagħna. U l-ħaruf tas-sew li neħħadnu bit tad-dinja bil-mewt tiegħu qeret il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu kisbinna ħajja ġdida. Għalhekk dan il-ferħ tal-għajt imxeret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jemtlew blena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinżulek innu ta' glorja u bla jeda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smewit, imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, Osanna fl-għoli tas-smewit. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati għal ħobs ratti l-ħajr qasam. Tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara dik laħal kalċi, reġa' ratti l-ħajr, tar id-dixxipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, noffrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaq fl-imħabba flimkien mal-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Joe Letjejnu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien posthom lill-Papa Franġisku. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna li l-koll nitolbuk, għati li wkoll il-wirt tal-ħajta dejjem, li kien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Martri, ma' San Ġorġ Preka ma' qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk, Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew issa nitolbu bit-talba li għallimna li mallem tagħna għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikolli trid kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, għafrilna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba ħnatijek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna
u nistennew tamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li intrid fjell tidejxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem U magħkom. miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi ta' Kristu lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nobit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja għatina l-paċi. Dan huwa Ġesu Kristu li qam mill-mewt. Il-ħaruf talla li jneħħi d-nobit tad-dinja ħen jindawk li ma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Isma' mulej tal-tana biex il-misteru tal-fidwa tagħna u l-qima qaddisa li biha ċċelebrajnieh jagħtuna l-għajnuna f'din il-ħajja u jħejjuna għall-era ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Berikkom Alla li jista' kollox, il-Missier Liben u l-Ispiritu Santu. Amen. Immorru fil-paċi ta' Kristu, alleluja, alleluja. Inroddu ħajli l-Alla, alleluja, alleluja. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin li l-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. L-umanità tiġi qabel kollox u tippremja kollox. Dan kliem il-Papa Franġisku li mhux biss qal f'pajjiżna imma kienu gżejjer tagħna stess li jispirawh biex jgħidu. Malta skontu
tħeġġeġ kif bniedem jiddefendi l-ħajja f'kull stadju tagħha kif jiexet in-nawfraġġju ta' San Pawl f'pajjiżna. L-umanità, għal kontrarju tar-realtà mgħejxa tul iż-żmien ta' żjara, mhijiex virus li jbedna mill-ieħor. Quddiem l-uman, Malta tallimna ma nibnux ħitan li jitfu l-ħolma li ngħixu flimkien. Dawn il-gżejjer inebħuna għall-urġenza li rroddu lura l-isbuħija lill-wiċċ tal-bniedem. Illum, li l-Papa Franġisku beda jterraq lejn daru tas-sema, li f'ħajtu tant ħabbrek biex nimxuha flimkien minn din il-ħajja, nitolbu l-istess karba li niseċ minn fostna. Malta, cuore del Mediterraneo, continui a far pulsare il battito della speranza, la cura per la vita, l'accoglienza dell'altro, l'anelito di pace con l'aiuto di Dio, il cui nome è pace. Dio benedica Malta e Gozo. L-isem tal-Missieru, tal-Ibenu, tal-Ispiritu Santu. Alla tana smatab tana ħelsejn u għafmana, glorja l-Missir l-Ibenu l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-intijomna, għalik ismat tal-tan, Ġesu li twira tal-ina rtikun bnidem bħanna. O Ġesu tijaj għafrinna d-nubitna, elisna minnar tal-infern, u l-ġenere u kolla speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżon taħna tijak. L-għu misterju minn tal-glorja ta' Sirtan Kristu għamin bejn l-wit. Missirna li inti fismawit jitqaddes ismek, tiġi salt natek, ikulli tritint kif issemek da fl-art. Ħobsna ta' kull-jum għatina l-lum, għafrinna l-nubitna, bħalma nafru l-minnu ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib, izdeħ l-isna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja għamli għal-mulejmijek, mberkinti fost nisa, mberk il-frotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja għamli għal-mulejmijek, mberkinti fost nisa, mberk il-frotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja għamli għal-mulejmijek, mberkinti fost nisa, mberk il-frotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja għamli għal-mulejmijek, mberkinti fost nisa, mberk il-frotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja għamli għal-mulejmijek, mberkinti fost nisa, mberk il-frotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja għamli għal-mulejmijek, mberkinti fost nisa, mberk il-frotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja għamli għal-mulejmijek, mberkinti fost nisa, mberk il-frotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja għamli għal-mulejmijek, mberkinti fost nisa, mberk il-frotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja għamli għal-mulejmijek, mberkinti fost nisa, mberk il-frotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja għamli għal-mulejmijek, mberkinti fost nisa, mberk il-frotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missir l-Ibenu l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-intijomna, għalik jismat tal-tan Ġesu li twila tal-ina tukun bnidem bħanna. O Ġesu tijaj għafrinna d-nubietna, eħlisna minnar tal-infern, u l-ġener l-erbuħ kolla, speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżon taħna tijak. Tini mister minn tal-glorja, testimonitanz Kristu tal-assema. Missirna li jinti fismawit jitqaddes ismek tiġi salt natek ikulli tritint kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kull-jum għatina l-lum għafrinna d-nubitna, palma nafru l-minu ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib, izdeħ l-isna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja għamlija l-mulejmijek, mberkinti fost nisa, mberk il-frotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja għamlija l-mulejmijek,
mberk inti fost nisa mberk il-frott tal-ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, mberk inti fost nisa mberk il-frott tal-ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, mberk inti fost nisa mberk il-frott tal-ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, mberk inti fost nisa mberk il-frott tal-ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, mberk inti fost nisa mberk il-frott tal-ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, mberk inti fost nisa mberk il-frott tal-ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, mberk inti fost nisa mberk il-frott tal-ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, mberk inti fost nisa mberk il-frott tal-ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, mberk inti fost nisa mberk il-frott tal-ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missi Liben u l-Ispiritu Kif Santu. kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik ismattan ġasu li twiet tal-jien tkun bnidem bħanna. U ġasu tijaj aħfrinna dnubietna, eħlisna minna tal-infern, u l-ġanna l-erwih kollha, speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżonn ta' ħina tijak. Tiret misterjum ta' glorja ta' Sirtan Kristu bat l-Spiritu Santu fuq l-apostli skont il-wedit tijaw. Missirna li jinti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi salt natek, ikulli tritint kif is-semek da fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-munajmijek, berkinti fost nisam bek il-frott ta' ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-munajmijek, berkinti fost nisam bek il-frott ta' ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-munajmijek, berkinti fost nisam bek il-frott ta' ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-munajmijek, berkinti fost nisam bek il-frott ta' ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-munajmijek, berkinti fost nisam bek il-frott ta' ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-munajmijek, berkinti fost nisam bek il-frott ta' ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-munajmijek, berkinti fost nisam bek il-frott ta' ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-munajmijek, berkinti fost nisam bek il-frott ta' ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-munajmijek, berkinti fost nisam bek il-frott ta' ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-munajmijek, berkinti fost nisam bek il-frott ta' ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missi Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik jismat tal-tan ġessur li twilet għalina tkun bnidem bħanna. U ġessu tijaj aħfrinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenel l-erwih kollha, speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżonn ta' ħina tijak. Fil-rabu misterju minn tal-glorja ta' Marija ġrimtella s-sema bil-ruħu bil-ġisem. Missirna li jinti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi salt natek, ikulli tritint kif fis-semek da fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen.
Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberk inti fost nisa imberk il-frott ġuftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mawtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberk inti fost nisa imberk il-frott ġuftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mawtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberk inti fost nisa imberk il-frott ġuftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mawtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberk inti fost nisa imberk il-frott ġuftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mawtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberk inti fost nisa imberk il-frott ġuftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mawtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberk inti fost nisa imberk il-frott ġuftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mawtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberk inti fost nisa imberk il-frott ġuftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mawtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberk inti fost nisa imberk il-frott ġuftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mawtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberk inti fost nisa imberk il-frott ġuftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mawtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberk inti fost nisa imberk il-frott ġuftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mawtana, amen. Gloria l-Missi Liben u l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik jisma talbtan il-ġesu li t-veritan jintikun blidem bħanna, u ġesu tijaj aħfrinna d-nubietna, għajlisna minnar tal-infern u l-ġaneler u kolla speċement il-dawk l-aktar għandhom zon ta' ħina tijak. Fil-ħams u l-ħar misterju minn tal-Gloria, Sitna Marija ġidu kurunata mis-Santisma Trinita molli jafu l-kori kolla tal-Anġli. Missira li jinti b'smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnati, ikolli tritint kif issemek da fl-art. Obza da kull jum għatina l-lum, għafrinna d-nubitna, palma nafru l-minuħati għalina, u la daħannix fit tiġrib, izdeħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberk inti fost nisa imberk il-frott ġuftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mawtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberk inti fost nisa imberk il-frott ġuftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mawtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberk inti fost nisa imberk il-frott ġuftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mawtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberk inti fost nisa imberk il-frott ġuftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mawtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberk inti fost nisa imberk il-frott ġuftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mawtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberk inti fost nisa imberk il-frott ġuftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mawtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberk inti fost nisa imberk il-frott ġuftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mawtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberk inti fost nisa imberk il-frott ġuftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mawtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberk inti fost nisa imberk il-frott ġuftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mawtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberk inti fost nisa imberk il-frott ġuftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mawtana, amen. Gloria l-Missi Liben u l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajjaħlewa ta' matana. Slima lik li knejdu xaħna tulufnati li teba, jek it-nidu aħna nirbku f'dan il-bit ta' dmuħ. Ejja mela fukatatana dawar lejna dawk lajnejn tieku tal-ħnina, u jina wardan tulufnament il-ġesuf rottimbirek tal-ġuftijek, u ħanina pija, u ħelwa, u Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa missirna,
tal-Knisja. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi salt natek ikull tritint kif issa mejda fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum għafrinna d-nubitna bħalma nafru l-minuħati għalina u la daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-munajmijek imberkinti fost nisam bejk il-frotta ġuftijak ġasun. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa fissija tal-mewtana ammen. Gloria al-Missir Liben u l-Spiritu Santu. Kim il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililom. Jistruma fil-paċi. Ammen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu smana. Kristu il-qat tal-tana. Kristu il-qat tal-tana. Missir eternalla. Henna lina. Ibenalla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spiritu għaddisalla. Henna lina. Trinita mqatsa alla wieħed. Henna lina. Imqatsa Marija. Itlopa lina. Imqatsa ummalla. Itlopa lina. Imqatsa xebba ta' xbejbiet. Itlopa lina. Ta' Kristu. Itlopa lina. Il-Knisja. Itlopa lina. Tal-ħnina. Itlopa lina. Tal-grazzja talla. Itlopa lina. Muxebba. Itlopa lina. It-tama. Itlopa lina. Liżjed safja. Itlopa lina. Liżjed nadifa. Itlopa lina. Liżjed bla teba. Itlopa lina. Li tissoq l-imħabba. Itlopa lina. Tal-aġeb. Itlopa lina. Tal-parir it-tajjeb. Itlopa lina. Ta' min ħalaqna. Itlopa lina. Ta' min salvana. Itlopa lina. Xebba kollu kaqal. Itlopa lina. Xebba tissoq kull qima. Itlopa lina. Xebba tissoq kull foħrija. Itlopa lina. Xebba kollok seta. Itlopa lina. Xebba kollok ħniena. Itlopa lina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlopa lina. Mera tal-qdusija. Itlopa lina. Tron tal-erf. Itlopa lina. Bidu tal-feħ tana. Itlopa lina. Amara tal-Spiritu Santu. Itlopa lina. Amara ta' kull grazzja. Itlopa lina. Amara ta' kull tiba. Itlopa lina. Warda mistika. Itlopa lina. Torri ta' David. Itlopa lina. Torri tal-Lavorju. Itlopa lina. Dar ta' Deb. Itlopa lina. Arka tal-Rab tal-ġdida. Itlopa lina. Bib tas-sema. Itlopa lina. Kewba ta' filgħodu. Itlopa lina. Saħħa tal-morda. Itlopa lina. Ken tal-midinbin. Itlopa lina. Faraġ tal-migranti. Itlopa lina. Faraġ tal-imniktin. Itlopa lina. Għajnuna tal-insara. Itlopa lina. Sultana tal-anġli. Itlopa lina. Sultana tal-patriarki. Itlopa lina. Sultana tal-profeti. Itlopa lina. Sultana tal-apostli. Itlopa lina. Sultana tal-martri. Itlopa lina. Sultana tal-konfessuri. Itlopa lina. Sultana tal-verġni. Itlopa lina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlopa lina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlopa lina. Sultana mtella s-sema. Itlopa lina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlopa lina. Sultana tal-familja. Itlopa lina. Sultana tal-paċi. Itlopa lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Afrina nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Henna lina. Itloba lina għaddisom malla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Nitolbu għati li għaddija tijek muli għalla nitolbuk għawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza Marija u Glorjuża. Dejjem verġni nkunu mejjunin bidwejq tissa u għawdu l-ena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba l-San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int lajnuna tana kontra l-ħazen u tnassis tad-demonju. Iraznu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int laqwa fost il-tajja tas-sema. Idfa bil-qawwa tal-Alla fil-qiegħ tal-infern, ix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erbieħ. Amen. Talba l-San Giuseppe, Slimalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu fik Marija qedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe jkun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina. San Bastian Martri, itlob għalina. San Tirrokku, itlob għalina. San Pawl Missierna, itlob għalina. San Publiu, itlob għalina. San George Preka, itlob għalina. Beatonazio Falzon, itlob għalina. Beata Deodata Pisani, itlob għalina. Intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Allalina.
nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtina t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li jmu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li ħbitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem għaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, birka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu sagrament tal-artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbirhom ta' Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u makulata konċezzjoni tagħha. Birek it-tluq glorjus tagħha fis-sema. Birek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, birek San Giuseppe Arus kas-sismu tagħha, birek għal flanġi u l-qaddisin kollha tiegħu.